L-ambjent u parti integrali minn ħajjitna u għandu impatt dirett fuq il-kwalità tal-ħajja tagħna u mhux anqas fuq is-saħħa mentali. Messaġġi ta' ċkejken Mattija u ta' Żagħżugħa Marta li fjum id-dinja ħawlu xi telf tolliqaf tal-qroq ma' Mart il-kap tal-Partit Nazzjonalista Anne-Marie Grech u l-kellim tal-Partit tal-Ambjent Robert Cutajar. L-ambjent huwa importanti għalija għaliex jimponi ħafna fuq is-saħħa mentali tal-istudenti u jirrifletti ħafna fuq il-performance li aħna nagħmlu bħala studenti u għalhekk hemm għandna bżonn ħafna in-natura sabiex nissaħħu fis-saħħa mentali u nimpruvjaw fil-performance tagħna tal-iskola speċjalment. Aħna rridu nieħdu l-ambjent għax aħna rridu għax dak għall-ħajja tagħna. Il-messaġġ ta' Mattija u Marta kien rifless ukoll mill-Partit Nazzjonalista. Anne-Marie Grech tajt li l-ambjent irridu nieħdu ħsiebu kuljum u mhux f'ġurnata waħda biss. L-isforzi tagħna l-ambjent ma jridx isir illum biss, però anki kuljum. Kulħadd għandu jkun responsabbli biex neħdu ħsieb l-ambjent, miż-żgħir sal-kbir. Għalhekk għandna l-eżempju tat-tifel u iż-żagħżugħa li fil-fatt ġiet tħawel is-siġra wkoll. Min-naħa tiegħu Robert Cutajar qal li anke f'dan il-qasam hemm il-ħtieġa ta' paġna ġdida għal pajjiżna illum qabel għada. Bla dubju naħseb illi bħala Partit Nazzjonalista il-fatt illi ħassejna l-obbligu illi npoġġu l-ambjent fuq quddiem fuq l-aġenda tagħna, naħseb illi dan huwa messaġġ ċar illi verament anke fejn jidħol l-ambjent aħna determinati illi nimxu wkoll il quddiem u nibdew ukoll paġna ġdida. Paġna ġdida għaliex nemmnu illi pajjiżna, il-poplu Malti Wawċi jixraqlu wkoll l-aqwa u l-aħjar anke fejn għandu x'jaqsam l-ambjent. Matul din l-attività tawlu xtieli tar-rand tar-Riħan u tal-Alaternum f'parti mir-riserva naturali.